Il-lejla tilħaq il-qofol tagħha l-maratona tal-volleyball bris id-dar tal-Providenza li issa saret sinonima mal-familji Maltin u Għawċin u karatteristika ta' kull sajf. Il-maratona bdiet il-ħamis u tiġi fit-tmima is-sibt fil-11 ta' filgħaxija wara 53 siegħa tal-logħob tal-volleyball kontinwu anka matul il-lejl. Kollox ipparteċipaw 40 plejer. Bid-direttur tal-Providenza Fader Martin Mikallef jinsisti li dawn is-sigħat tal-logħob kontinwu huma eżempju ċar ta' kif is-solidarjetà u l-isport jingħaqdu flimkien għal għan nobli. Fost dawk li attendew għal din l-inizjattiva tant importanti, kien hemm il-kap tal-Partit Nazzjonalista li kien akkumpanjat minn Sara. Flimkien huma tkellmu mad diversi volontiri li kienu qed jagħtu s-sem tagħhom biex jikkoordinaw din il-maratona u ringrazzjom tax-xogħol u l-ħin tagħhom li huwa tant utli. Helix Borch iltaqgħu wkoll mar-residenti tad-dar tal-Providenza, mal-plejers li kienu qed jilagħbu l-volleyball kif ukoll ma' ħafna persuni oħra li kienu preżenti biex jagħtu l-appoġġ tagħhom. Huwa ħeġġeġ il-Maltin u l-Għawċin kollha biex jagħtu l-kontribut tagħhom għal dan ix-xogħol nobli li twettaq id-dar tal-Providenza li tgħin diversi familji u persuni b'abbiltajiet varji. Helix Borch li kien akkumpanjat minn Ivan Castillo u Graham Bencini tkellem anke mal-kantanti u l-mużiċisti li kienu qed jagħtu divertiment mill-isbaħ lil dawk li kienu preżenti fl-MFCC. Il-lejla intant se jkun hemm spettaklu minn Spiteri Lucas Band li flimkien ma' diversi artisti stabbiliti se jwasslu divertiment uniku bit-tema Classic Rock. Il-maratona tixxandar fuq l-istazzjonijiet televiżivi ewlenin fosthom Net Television u kull min jixtieq jagħti d-donazzjoni tiegħu jista' jċempel u jikkontribwixxi. Din is-sena kull min qed jagħti donazzjoni ta' 250 euro jew aktar permezz tal-pledge line jingħata t-shirt iffirmat minn Fader Martin u l-plejers kollha. Ta' kull sena d-dar tal-Providenza jkollha bżonn madwar 7.5 miljun euro sabiex tkun tista' tgħin lir-residenti fid-djar tagħha li jammontaw għal madwar 115 il-resident.